Il-kardinal Mario Grech skont rapporti huwa fost numru ta' kardinal li qed jissemmew bħala favoriti jew hekk imsejħa papabbli biex ikunu s-suċċessuri tal-Papa Franġisku fil-konklavi li jmiss. Dan hekk kif kull majmur qed jiżdied it-ħassib dwar saħħet Papa Franġisku li fl-aħħar jiem ħassar uħud mill-pjanijiet li kellu skedati minħabba raġunijiet ta' saħħa. Wader ukoll fwilċer hekk kif huwa rapportat li għandu problemi fir-kobtu. Analiżi mill-Gazzetta The Times of London turi li l-Papa Limis se jkun minn fost żewġ fazzjonijiet fil-Vatikan, dawk meqjusa konservattivi u l-fazzjoni l-oħra aktar xellugija u liberali. Fost il-konservattivi bħala favoritem l-espert tal-liġi kanonika il-kardinal Ungheris Peter Erdo. Fl-imkemma Erdo l-editur tas-Sik Kattoliku Crooks John Allen jirreferi wkoll għall-kardinal Olandis Wim Ake u l-kardinal Kanadis Mark Ulluet li wkoll huma fost il-favoriti. Intant l-istess editur hawn jirreferi għall-kardinal Awċi Mario Grech bħala kandidat interessanti e kif minkejja li jħaddam reputazzjoni konservattiva fl-istess ħin huwa qrib ħafna tal-prinċipji li mexxa bihom Papa Franġisku. Bħalissa l-kardinal Mario Grech huwa segretarju ġenerali tas-sinodu tal-isqfijiet. Fost aktar kardinali favoriti ma' dawk meqjus aktar progressivi hemm il-kardinal Pietro Parolin li tilleminija tal-Papa Franġisku u anke l-kardinal Filippin Lewis Stegel. Sa issa hemm 117 il-kardinal li għandhom inqas minn 80 sena li jistgħu jivvutaw f'konklavi. Minn dawn 67 inħattru mill-Papa Franġisku, 38 mill-Papa Benedittu u 12 saru kardinali fi żmien il-Papa San Giovanni Pawlu t-tieni. Sabiex wieħed minn dawn il-kandidati msemmija jilħaq Papa trid tiġi assigurata maġġoranza ta' żewġ terzi fost il-kardinali ta' taħt 80 sena li huma eligibbli jivvutaw. Ir-rapport ta' The Times of London jgħid li l-ebda minn dawn il-kandidati sa issa ma jidher li għandhom din il-maġġoranza.